Minkejja li ħafna jħarsu l-speed cameras fit-toroq bħala xi ħaġa negattiva, dawn jistgħu ħallu ħafna ġid. Kliem il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Leza Svetlik Flores f'intervista ma' dan l-istazzjon fejn żvela r-riżultati pożittivi li ħallew il-kameras ġodda li twaħħlu fl-aħħar snin fi triq il-kosta. L-aħħar kameras li jitwaħħlu mill-Aġenzija li kienu propju dawk tal-Coast Road, irnexxielna bihom permezz tagħhom jitnaqsu l-fatalitajiet u l-injuries fejn qabel kien ikollna kontinwament persuni li jweġġaw vetturi vari, illum il-ġurnata nistgħu ngħidu dak l-ammont niżel għal ammont li huwa kważi huwa negligible. Aħna lina kull ħajja hija importanti, allura dak li nagħmlu naraw li nagħmluh biex fl-aħħar mill-aħħar assigurtaw il-ħajja tal-bniedem. Fil-jiem li għaddew fil-Parlament il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri ippreżenta ċifri uffiċjali dwar iċ-ċitazzjonijiet li ħarġu lis-sewwieqa li qabżu il-limitu tal-veloċità f'żoni kontrollati mill-speed cameras. Fil-fatt it-tabella turi kif tul is-sena 2022 minkejja s-sinjali u twissijiet li minn dejjem kien hemm għal ġid tas-sewwieqa u l-passiġġieri xorta nħareġ qatt kbir ta' taħrikiet għal dawk li nqabdu jsuqu sa jew b'aktar minn 15 il-kilometru fis-sija aktar mill-limitu stipulat. F'sena l-Aġenzija ħarġet aktar minn 50,000 taħrika mill-speed cameras. Triq il-kosta rat l-aktar su ta' kontrevenzjonijiet brabta mal-veloċità, kif il-5 kameras ħarġu aktar minn 15,000 multa. Svetlik Flores qal ukoll ma' żmien l-uffiċjali tal-komunità innutaw kif ir-rimi tal-iskart b'mod illegali ukoll żdied. Naraw li żdied l-użu tal-mobile, wieħed li jgħaddi pereżempju minn fuq traffic lights b'daw l-aħmar, vetturi u xufiera li ma jkunux fil-kontroll sieħ tal-vetturi tagħhom, parking, ġifieri għandek ħafna regolamenti jirrifletti anki fl-ambjent, ir-rimi ta' skart b'mod abbużiv għalkemm għandna diversi faċilitajiet kif li huma anki b'xejn, però xorta għadna nsibu il-min pereżempju jarmi barra. Ta' min isemmi li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern issokta bil-ħidma favur aktar sigurtà fit-toroq tagħna. Fil-waqt li l-kampanji ta' talim u informazzjoni se jiżdiedu se jkun eħrex id-deterrent għal min iwettaq kontravenzjonijiet li studji juru li qed ikunu l-kaġun ta' ħafna inċidenti.